Dikjarazzjoni ċara dwar il-ħtieġa li l-Enemalta żżomm il-politika li qed tħaddan bħalissa għamlitha l-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor's. F'rapport dwar din il-kumpanija intqal li l-elezzjoni li ġejja skedata l-2018 tista' tpoġġi test għall-Enemalta għax jeżisti riskju li jitreġġaw lura d-deċiżjonijiet politiċi tajbin li ttieħdu brabta mas-settur tal-enerġija. Fi kliem inqas tekniku, jekk tkun implementata politika differenti minn ta' dan il-gvern kif irid Simon Busuttil, il-kumpanija terġa' tieħu daqqa l-isfel. Fl-istess rapport l-Aġenzija konfermat ir-rating BB għal Enemalta fil-waqt li qalet li temmen li l-futur tal-korporazzjoni huwa wieħed stabbli. Fir-rapport ippubblikat il-ħamis, intqal ukoll li l-pjan tal-gvern li jaqleb minn power station li taħdem bil-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass jinsab fit-triq it-tajba, xi ħaġa li tkellem dwar għall-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi. Ikkonfermaw ukoll li t-tariffi għenu ħafna lill-ekonomija ta' pajjiżna u għaldaqstant kellhom effett pożittiv fuq il-familji u n-negozji kollha. Fil-fatt l-esperti ta' Standard & Poor's sostnew li dan il-pass se jwassal biex l-Enemalta tiffoka fuq it-titjib fl-effiċjenza tas-sistema ta' distribuzzjoni. Dan hekk kif kull ma jmur qed tiżdied id-domanda l-elettriku fil-Gżejjer Maltin. Standard & Poor's irrikonoxxiet ukoll ir-ross fit-tariffi tal-enerġija. Ingħat ukoll li l-preżenza ta' azzjonisti privati b'minoranza li għandu kapital fl-Enemalta tnaqqas ir-riskju li jkun hemm intil politiku fuq il-mekkaniżmu li jistabbilixxi l-kontijiet fil-futur. L-S&P taw upgrade lill-Enemalta f'dak li jindu xaqsam ma' management u governanza. Dan huwa ċertifikat importanti u jirrifletti wkoll il-viżjoni li kellu dan il-gvern biex ġewwa l-Enemalta jdaħħal ix-Shanghai Electric Power bħala partners tiegħu. F'istqarrija l-Enemalta rrimarkat li din hija l-ħames darba li l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni faħret il-korporazzjoni f'4 snin. Enemalta laqet l-analiżi pożittiva bħala konferma oħra tal-kisbiet tal-ħaddiema tagħha e kif irnexxilhom jibdlu korporazzjoni li titlef il-flus f'kumpanija li kapaċi tagħmel il-profitti.